Fil-belt sa' Żurrieq minn ħalaxa san-Nadur, karrijiet, sfin, maskri u maskaruni. Dawn huma l-elementi li kull sena jispikkaw fil-Karnival ta' Malta, ċelebrazzjonijiet li jibqgħu għaddejjin sa nhar it-tlieta. Il-programm tal-Karnival ta' din is-sena beda b'esibizzjoni dedikata lil Pawlu Kurmi il-Pampalun, wirja li fetħet fi spazju kreattiv u li hija aċċessibbli għal kulħadd sa 3 ta' Marzu. Il-ġimgħa imbagħad ir-Raħal ta' Żurrieq ospita il-Karnival fejn spikkat il-mużika brijuża kif ukoll id-daq tal-banda. Spikkaw ukoll nies ta' kull età lebsin minn kostumi tradizzjonali sa' kostumi moderni u elaborati, saħansitra dawk magħmula bl-idejn. Diversi karrijiet żew u toroq ta' dan ir-raħal, karrijiet magħmula bl-idejn u b'dedikazzjoni minn bosta dilettanti u volontira. Fost dawn spikkaw il-karrijiet marbuta ma' stejjer ta' tfal, kif ukoll dawk li qed jirrappreżentaw diversi karattri. Fil-belt wara li l-ġimgħa naraw id-dħul trionfari tar-re tal-Karnival, l-attenzjoni ddur għal programm tas-Sibt fi Pjazza San George. Hemm jittella il-Karnival ta' tfal bil-parteċipazzjoni ta' diversi skejjel ta' sfin, kif ukoll parata bil-karrijiet li jibqgħu sejrin sa Triq ir-Repubblika. Fl-istess jiem ikun għaddej ukoll il-Karnival spontanju f'Għawdex illi jiġbed lejn in-nadur eluf ta' żgħażagħ. Il-qofol tal-Karnival jintlaħaq it-tlieta tard wara nofsinhar bl-esibizzjoni tal-karrijiet tal-Karnival flimkien ma' numru ta' partiċipanti li jieħdu sehem fil-parata sa Triq Sant'Anna fil-Furjana. Sfortunatament skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku jidher li t-temp mill-ħadd il-qudiem mhux se jkun daqstant ħanin mad-dilettanti u kollox qed jindika li mill-ħadd se jkollna maltempati u riħ qawwi. Jiġri x'jiġri dan żgur mhux se jaqta' qalb l-appassjonati tal-Karnival, bit-tama tkun li x-xita ma tħarbax il-festi.